6 snin wara li l-Partit Nazzjonalista ta' Lawrence Gonzi ħan waħda mill-ikbar telfiet elettorali fl-istorja politika ta' pajjiżna, esponenti tal-istess partit għadhom qegħdin ifittxu f'min se jwaħlu. Fost dawn hemm Jason Azzopardi, ex-Ministru li llum madu fil-grupp parlamentari ta' Adrian Delija. Skont Jason Azzopardi ir-raġuni għaliex il-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni ġenerali kien bniedem fiċ-ċivil bl-isem ta' Alfred Camilleri. Alfred Camilleri, segretarju permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi, huwa ħaddiem fiċ-ċivil li serva taħt kull gvern u li kien fdat dejjem minħabba l-lealtà tiegħu lejn il-pajjiż. Iżda Jason Azzopardi qal li dan il-bniedem fdat minn Lawrence Gonzi u Tonio Fenek u r-raġuni għat-telfa elettorali li ġarbu wara li l-Ministri ħadu bil-moħbi żieda ta' €500 kull wieħed. M'għandix diffikultà niddikjara li d-deċiżjonijiet u l-azzjonijiet tiegħu kienu waħda mir-raġunijiet għaliex tlifna l-elezzjoni tal-2013 għal Jason Azzopardi f'kitba fuq Facebook li sorprendiet lil ħafna. Iżda Jason Azzopardi mhux uniku, miegħu qabel Mario Gallia. Jiena bħal Jason kont fil-kabinett. Naqbel ma' Jason 100%. Is-Sur Camilleri fi żmienna kien Mr. No Man. Issa sar Mr. Yes Man għal Mario Gallia, alleat kbir ta' Adrian Delija li hu wkoll ħażieda ta' €500 fil-ġimgħa. Ir-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista kien semma raġunijiet għal dik it-telfa. Fosthom, iż-żieda fil-kontijiet tal-enerġija, l-użu ħażin taċ-ċentri tal-lokal, l-arroganza tal-Ministri u l-kitbiet ta' nies bħal Daphne Caruana Galizia fost oħrajn. Iżda dan kollu għal Jason Azzopardi ma jgħodx u fl-aħħar sigħat minn imkien Azzopardi ħareġ jattakka lil Camilleri. Jason Azzopardi u Mario Gallia kienu protagonisti fl-2017 ukoll meta t-telfa saret ikbar. Iżda wara dik it-telfa, il-Partit Nazzjonalista għażel li ma jagħmilx rapport tat-telfa. F'min se jwaħlu din id-darba?